Żewġ festivals mużikali kbar li se jsiru fil-ġimgħa ta' Santa Marija se jkunu qed jiġbdu wkoll eluf ta' turisti. U stmat li madwar nofs l-udjenza l-settendi għal-jom hija tradizzjonalità barranija biex il-mużika tibqa' tattira lejn Malta ammonti kbar ta' żgħażagħ. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu tkellem ma' One News kif dan hu suq li Malta daħlet fih b'saħħa kbira. U ma stax jonqos li meta l-btajja li jkunu fl-qwa tagħhom pajjiżna joffri prodott ta' kwalità. Biss għandek żewġ events, għandek Summer Days u Glitch illi jaħbtu fl-istess ġranet, naturalment dana qiegħed jiġġenera aktar turiżmu, naturalment qiegħed ikun sors ta' divertiment ukoll. Glitch li mistenni jiġbed lejh 7,000 ruħ se jsir f'lejliet u f'jum Santa Marija. 3,500 ruħ minnhom ġejjin saħansitra minn kontinenti differenti. Għax qatu l-biljetti għalih Awstraljani, Russi, Amerikani u naturalment nies minn bosta pajjiżi Ewropej fost oħrajn. Bl-appoġġ tal-Awtorità Maltija t-Turiżmu ġejjin uħud mill-iktar artisti rinomati fl-istili partikolari li se jindaq. F'kumpless tal-mużika fir-Rabat fejn se jsir il-festival, iltqajna ma' L-Awtorità, wieħed mill-organizzaturi. Fost mill-attrazzjonijiet nistgħu ngħidu waħda mill-aħjar lineups li hawn fl-Ewropa fejn tidħol xena mużikali ta' mużika elettronika, techno u house. Mhux tant bot propju fil-Park Nazzjonali f'Taqali se jdoqqu f'Summer Days hemm David Guetta u James Arthur. L-Awtorità Maltija t-Turiżmu hija l-moħħ wara dan il-festival li trid tibqa' tpoġġi l-Malta fuq il-mappa internazzjonali billi ġġib lejn xtutna l-aqwa smiet fix-xena tal-ispettaklu. Il-Malta Tourism Authority investit ħafna fil-produzzjoni u fl-importazzjoni ta' events. Meta ngħidu importazzjoni ta' events ikunu events ta' fama internazzjonali. Dan qegħdin nagħmluh sabiex nkabbru l-viżibilità dwar Malta permezz ta' dan il-marketing speċifiku tal-events. B'dan il-mod aħna niġġeneraw aktar turiżmu billi turisti minn barra jiġu għal dawn l-events ġewwa pajjiżna. U f'avvenimenti bħal dawn ma jsegwux biss dawk li ġew Malta. Fil-każ ta' Glitch mistennija jsegwu wkoll online ħafna nies minn madwar id-dinja. Boiler room huwa wieħed mill-stages li għandna hawnhekk. Fil-Glitch hawn 6 stages, waħda minnhom ħad tkun boiler room fuq il-jumej li huma. Ħajkun hemm 11 l-artist qed idoqqu fuq il-boiler room u l-performances ħajġu streamed live. Roughly 10 miljuni ħajarawhom l-streams, ġifiri pala platform ħatati coverage tajjeb ħafna kemm għal Glitch u kif ukoll għal Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.